Il-Kummissarju għall-Standards George Hisler esprima nuqqas taqbil mas-Segretarju Permanenti Ewlieni li f'konferenza tal-aħbarijiet kien iddikjara li ma jaqbilx li l-ingaġġ mal-gvern ta' deputati backbenchers huwa fundamentalment ħażin. Li backbenchers m'għandhomx jaħdmu wkoll mal-gvern kien ħareġ minn rapport li l-Kummissarju għall-Standards ħareġ f'Lulju li għadda. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni madankollu kien iddikjara li l-kunċett ta' separazzjoni tas-setat ma tantx japplika għal Malta u allura m'hemm l-ebda raġuni għalfejn id-deputati parlamentari backbenchers m'għandhomx jaqdu l-funzjoni tagħhom fil-Parlament u jaqdu l-Gvern fl-istess ħin. Iżda l-Kummissarju tal-Standards qal li dan huwa kunċett żbaljat għaliex l-indipendenza tal-Parlament mill-Gvern huwa prinċipju importanti ħafna u kull gvern huwa kontabbli lejn il-Parlament u l-Parlament għandu jżomm il-Gvern taħt skrutinju. Jiddikjara wkoll li jeżisti konflitt ta' interess ovvju waqt li jenfasizza li għandu jkun hemm kontrolli u bilanċi. Segretarju Permanenti Ewlieni jinsisti wkoll li l-Gvern mhux qed jikser il-Kostituzzjoni meta jimpjega n-nies bil-fiduċja. Bil-Kummissarju għall-Standards li jgħid li dan huwa argument żbaljat għax is-Segretarju Permanenti qed jikkwota artikoli tal-Kostituzzjoni li mhux validi f'dan il-każ. Fost oħrajn is-Segretarju Permanenti Ewlieni jgħid li persuni ta' fiduċja mhumiex uffiċjali pubbliċi għax il-ħatra tagħhom ma tgħaddix mill-Kummissjoni dwar is-servizz pubbliku. Dan huwa bil-maqlub tal-li tgħid il-Kostituzzjoni. Iqabbel ukoll il-membri tal-bordijiet ta' tmexxija ta' entitajiet pubbliċi ma' uffiċjali pubbliċi li huma lecturers fl-Università, iżda l-Kostituzzjoni stess tippermetti li dawn tal-aħħar jidħlu fil-politika. Il-Kummissarju Hisler jinnota li s-Segretarju Permanenti Ewlieni stess donnu qed jaċċetta li d-deputati m'għandhomx jinħatru fuq il-bordijiet ta' entitajiet li mhumiex operazzjonali għalkemm mhux ċar x'qed ifisser b'din il-kelma. Fid-dawl ta' dan tenna li l-ingaġġ tal-backbenchers mal-Gvern hija waħda mill-prattiċi li għandha tinqata'.